Nilqawkom eżis aħwa, il-lejla fostna, ġewwa l-komunità River of Love, għal dan is-service tal-lejla, jew pjuttost għandi ngħid għal dan il-messaġġ tal-lejla, għax ovvjament bħalissa is-services mhux qed isejru, imma nispera li tieħdu vantaġġ minn dan iż-żmien u għalkemm qegħdin żmien ta' sfida li l-mulejtikom il-kuraġġ u jibnikom biex intom tqumu għal din l-isfida speċjalment aħna, il-poplu tal-Alla, l-Knisja ta' Kristu, irrelevanti f'dan il-kunċett issa tal-liema denominazzjoni kattolika, protestanta, ortodossa, evangelika, pentekostali, apostolika, halleluja. Irrelevanti, importanti jekk inti ta' Kristu, dan huwa żmien għalik biex inti tqum u tiddi u tkun id-differenza f'dan il-pajjiż u f'dan iż-żmien qed ngħixu fih. Ejja nitolbu flimkien. Misi Qaddis, ningrazzjawk tal-kelma Qaddisa tiegħek, ningrazzjawk li tatina dan il-privileġġ u din l-opportunità li aħna nistgħu nisimgħu il-kelma tiegħek anke f'dan iż-żmien mulej Qaddis u nimbnew bil-kelma tiegħek mulej u nirċievu mulej ikel għal ruħna, ikel għall-ispirtu tagħna u ikel ukoll għal ġisimna mulej Qaddis li jsaħħaħna u jtina saħħa f'ġisimna. Spiritu Santu, opera inti, tkellem inti, mulej Qaddis, tkellem mulej minn fommi u kompli inkoraġġi l-poplu tiegħek u ibni l-poplu tiegħek il-lejla. Halleluja, aħna msejħin biex nkunu ta' differenza, aħna msejħin biex nkunu ta' dawl fi żmien ta' dlam, aħna msejħin biex nġibu tama fejn hemm il qalb u dan ħankunu għal glorja tismek f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Nixtieqkom tmorru fil-ktieb ta' Mark kapitlu 11. Jiena u ġej hawnhekk il-lejla biex nirrikordjaw propju dan il-messaġġ. Ħassej fl-ispirtu tiegħi ibdel il-messaġġ totali, letteralment. Middel il-messaġġ totali. Kont ħankompli nitkellem fuq l-ispirtu, ruħ u ġisem, imma ħassejt il-mulej fl-ispirtu tiegħi jgħid li kellem il-poplu tiegħi kelma ta' kuraġġ u ibnihom f'dan iż-żmien. U naħseb li l-kol kemm aħna bħalissa napprezzaw kelma ta' kuraġġ li tibnina u ssaħħaħna biex aħna ma nagħtawx qalbna għax f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret minn dan iż-żmien aħna noħorġu f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Fil-ktieb ta' Mark kapitlu 11. Nixtieq ngħidilkom eżis aħwa li żminijiet bħal dawn jittestjaw lil kulħadd, min għandu l-fidi u min m'għandux il-fidi. Min għandu l-fidi u min għandu l-biża, min għandu l-fidi u min għandu d-dubju. Jittestjaw lil kulħadd. Żminijiet bħal dawn joħorġu jew l-għar minnek, jew joħorġu l-aħjar minnek. Għalina li aħna nissejħu ta' Kristu, mimlijin bl-Spiritu tal-Alla, mimli maħsula bid-dem ta' Kristu, nissejħu l-ġisem ta' Ġesu Kristu, nissejħu ħaġa waħda ma' Kristu, dan iż-żmien għandu jkun ta' opportunità biex joħroġ l-aħjar minna. Iva l-għadu jkunu hemm u please inħeġġitkom Maltin u Għawċin, Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Pentekostali, Battisti, please kunu aware li l-battalja spirituali hija reali, mhix ċajtata. Il-battalja spirituali hija reali. Apparti li jitkellem fuq Ġesu, jitkellimna li hemm battalja spirituali għal ruħna, jitkellmu l-Apostli Pawlu f'Efesin 6, Tieni Korintin kapitlu 10, jitkellem Ġwanni l-Apostlu, Ġagbu, jitkellmu l-Qaddisin, jitkellmu l-Profeti li hemm battalja spirituali ġenwina. Id-demonju huwa reali. Il-battalja spirituali ta' dlamijiet hija reali. U fil-realm spirituali hemm Alla u hemm id-demonju. Ovvjament Alla huwa self-sustained. Ħadd ma krea lil Alla, ix-xitan huwa kreatur li xi darba kien l-anġlu tad-dawl. Imma mbagħad sar minn Luċifru sar Satana. Imma il-battalja hija spirituali u hija reali u kontinwament tirrealizza jew le kontinwament influenzani lilek u lili kontinwament influenzana. Infatti kuljum il-battalja spirituali tinfluenza, kuljum. Sew b'mod dirett u sew b'mod indirett. Fid-deċiżjoni tiegħek x'jiġri lilek, x'jiġi kontra tiegħek.
Forsi ħafna minna ma ngħidux li ħadd ma ħajjed mhux ħajli minn ma ngħidx ħadd ħanidu. Imma ħafna mill-maġġoranza mhux ħajdu der lix-xitan. Imma x-xitan għandu l-qaddejja tiegħu, għandu l-ministri tiegħu. Alla għandu l-ministri tiegħu. Ovvjament tarafhom, mhux biss tarafhom minn mill-frott tagħhom bħalma qal Ġesu f'Mattew kapitlu 7 minn vers 13 sa 15, imma wkoll tarafhom minn klimhom, jiġifieri x'jiġi mxandar x'qed jiġi pritkat ovvjament. Min ħajjom jxandar il-Kristu u jolli l-Kristu huwa għaddej tal-Kristu. Nfakkarkom li l-ebda għaddej tal-Alla ma huwa infallibbli. Għaddejja ġenwini tal-Alla jagħmlu żbalji ġenwini. U fid-dinja ħadd ma jiżbaljax. Imma hawn ħafna li għandhom nies għandhom qalbhom ġenwina għal mulej u hemm xi wħud li għandhom qalbhom verament u ġenwinament imħassra. Blodju, nuqqas ta' maħfra, kritikar, għatajjir, dak aħrabhom. Jekk inti ta' Kristu aħrabhom u tagħtihom xwisa. Infatti waħda mill-affarijiet li Ġesu qal f'Mattew kapitlu 5, Ġesu qal jiena sejaħtilkom biex inkom tkunu dawl fid-dlam. Ma qalinniex biex aħna noqogħdu niġġieldu d-dlam per se. X'jiġifieri, jiġifieri jekk inti tista' timmaġina di f'moħħok ma qalinniex biex noqogħdu nagħmlu xi ġlieda boxing ma' dlam u ma dawk ta' dlam u dawk li jabraw fid-dlam. Imma Ġesu qalenna morru u iddu u ħallu d-dawl tagħkom jiddi quddiem il-bnedmin. Id-dawl tiegħek jekk inti verament qed tiddi għall Kristu, b'emilek, bi kliemek, bl-aġir tiegħek, b'dak li tagħmel ma' kuljum, b'dak li xandar anke fuq is-social media, tidder jekk inti ta' Kristu, bħalma pritkajt il-weekend li għadda, jekk qalbek hix verament safja u pura, jew inti aġent tad-demonju. Dik faċli tiddixxernija. Alla huwa tajjeb, id-demonju huwa ħażin. Alla jrid jibni, id-demonju jrid iġarraf, irid ikisser. U meta tara daw in-nies madwarek taf faċilment jiġu ddixxernuti, jiġu indikati li huma vera nies ta' Alla, għandhom qalbhom pura u safja u jridu jibnu, jinkoraġġu jkunu pożittiv u jkunu parti mir-risposta. U mbagħad għandek dawk li huma parti mill-problema li jieħdu pjaċir jaksu, jgħajru u jagħmlu l-ħażen u jieħdu pjaċir bih, anzi mhux biss jagħmlu l-ħażen imma l-ħażen jgħidulu tajjeb. U t-tajjeb ta' Kristu jgħidulu ħażin. Imma dawk minn dejjem kienu u minn sakemm din id-dinja tibqgħu ħajibqgħu. Però sakemm jiena u inti naw għandna kuraġġ, għandna nagħmlu l-kuraġġ għax jekk aħna Alla huwa magħna xejn ma jista' jirnexxi kontra tagħna. Mhux ma jiġix, ma jirnexxix. Hemm differenza. Fil-ktieb ta' Eżajija 54 vers 17 tgħidlek l-ebda arma msawra kontra tiegħek ma tirnexxi. Mhux tgħidlek l-ebda arma msawra kontra tiegħek ma tiġix. Tgħidlek l-ebda arma msawra kontra tiegħek minn ladu ħad tiġi imma ma tirnexxix. Glorja lil mulej. Jiġifieri l-ħażin kontra tiegħek ħajjiġi. U forsi għal min jistaqsi jgħid immalix jiena nipprova nagħmel it-tajjeb u tan naqla fuq wiċċi. Għax propju għax inti qed tagħmel tajjeb. Għax bħalma għalina Ġwanni fil-Ġwanni kapitlu 15 Ġesu Kristu nnifsu għalina d-dinja tobotkom għax tobot ukoll għax għabadet lili. U la intom tħobbu lili, id-dinja wkoll tobot lilkom għal d-dinja tħobbhom il-tagħha dawk li huma tad-dinja. Imma jekk inti ta' Kristu vera, tipprovax tinħab mad-dinja. Kristu ma provax jinħab mad-dinja. Kristu jinħab ma' missieru. Jiena u inti mhux mad-dinja rridu ninħabbu għalkemm irridu nħobbu d-dinja mill-punto di vista li minnu mitluf titħassru jew titħassara, titlob għalihom u fejn jkollok l-opportunità tgħidilhom bil-Vanġelu bil-bxarat tajba tas-salvazzjoni. Però l-qbija toqgħodx taħli ħinek mad-dlam. Taqgħodx tiġġieled id-dlam, tiġifieri, ħantik eżempju. Jekk jiena kif tħall f'din is-sala f'din il-kamra kienet dlam ċappa u nutli noqgħod ngħajjed u werżaq jew nagħti bis-siġġijiet jew nagħti bil-ponni l-ħajt u nutli. Ma ħansolvi l-ebda problema. X'għamilt kull ma għamilt hija xelt id-dawl. U dlam ħarab. Meta inti tixel id-dawl tal-kelma tal-Alla, meta inti tixel id-dawl ta' Kristu li hemm fik, id-dlam jaħrab. U jipprova jerġa' jiġi. Imma jiġifieri bħalma tgħid f'Ġwanni kapitlu 1 minn vers 1 sa 6 tgħidlek għalkemm kien hawn id-dlam
U għalkemm id-dlam kien qawwi, imma meta ġiet dawl, id-dlam ma setax iżommu. Id-dlam ma setax iżommu. U għalkemm għaw il-challenges u għaw l-sfidi, u għalkemm inti fil-ħajja tiegħek issib sfidi u challenges fil-ħajja tiegħek u problemi u tiffaċċjhom, jekk inti żomm il-Kristu fik, u jekk inti tħalli l-Kristu jan hekk miegħu, halleluja, kull forma ta' dlam li jiġi kontra tiegħek, inti illum jew għada ħatelbu f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. U dik hija l-kelma ta' kuraġġ il-mulej jagħtik. U xi kultant aħna naraw affarijiet ma jsirux mal-ewwel immedjatament bidla, imma ħara ma taħsibx li mhux qed jitbidlu l-affarijiet. Morru fi ktieb ta' Mark kapitlu 11. Ara ma taħsibx li għax ma tarax xi ħaġa tiġri u sseħħ instantanjament, ara ma taħsibx li mhux qed jiġri xejn. Għax bħalma qal Ġesu qal sissa jien u l-missier qed naħdmu. Apparti li aħna ħaġa waħda, imma jien u l-missier qed naħdmu. Me and the Father are working. U nfakkar li l-nifsi, nfakkarkom ukoll għal dawk li intom segwejtu l-messaġġ tal-weekend li għadda. Il-mulej tani ħolma fej rajt Gloria l-mulej rajt massa ta' nies. Nies iduru lej il-mulej, ħafna anka li tbedu mill-mulej u res u lura lej il-mulej. Fil-ħolma l-mulej għalli kelma. Għalli ibni, għalli jiena għadni qed naħdem. Għalli dik taf xi tfisser. Avoli għaddejjin dinja u pajjiżna u aħna inkluż il-Kristjani magħhom ovvjament. Miż-żmien ta' sfida taqtax qalbek għax il-mulej qed jaħdem. Infatti hemm diska. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you are working. You never stop. You never stop. Hallelujah. Praise God. Fil-ktib ta' Mark 11 minn vers 12. Ħanorikom xi ħaġa. Il-mulej poġġi fil-spiritu tiegħi li dan il-weekend li ġej issibtu l-ħadd minn fuq dan il-pulptu blajnuna talla ħanxandru kelma ta' fejqan bħal healing service. Jiġifieri inti llum minn ġodarek ħanixtieq nippreparak minn issa kif inti tipprepara ruħek ħalli l-weekend li ġej jekk hemm għandek mar f'ħajtek, jekk għandek xi ġieħ f'ħajtek, jekk hemm xi virus li qed jipprova jaksek, tipprepara ruħek għal da s-sib li ġej biex inti tisma' bir-reqqa b'widnek miftuħa il-kelma tal-mulej. Halleluja. Ħalli tfiq. Grazzi mulej. Vers 12. L-għada kif ħarġu minn Betanja, ħadu l-ġuħ. Mil-bot li maħsiġġa tat-tin kollha wera u mar jara jsib xi ħaġa fiha. Imma kif resaq ħdejja, ma sabilha xejn ħlif waraq. Għax it-tin kien għadu mhuwiex żmienu. Dan huwa Ġesu qed jagħmel dawn l-affarijiet. U Ġesu ħares lejn is-siġġa tat-tin. Isma'wa di. U Alla Ġesu, isma'u aħwa, Ġesu tkellem ma' siġra. Jekk tagħmel hekk illum jaħsbuk int miġnun li inti mtektek u jgħidu daw talaq minn moħħu. Sewwa, imma Ġesu tkellem ma' siġra. Alleluja. Isimgħu sewa. Savejna fin ma' l-ebda rakkont li ximkien is-siġra respondetu lura u kelmitu lura. Infatti li kieku kien hemm kieku d-disċipli kienu jgħidu illa l anke s-siġra tkellmet lura miegħu, ma maqalux jiġifieri m'għandniex dubju li s-siġra ma tkellmitx lura. Ma tinsiex huwa l-kreatur li qed jirrisja l-kelma tal-fidi u Alla dan il-kliem. Issa din isimgħuni. Ħafna min-nies ma tantx inniżlu għadi għax jaħsbu lil bambin għax inkollu bil-bambin. Ħafna min-nies ċertu mentalitajja tal-bambin u ma jafux li Alla huwa dak li jagħti l-ħajja u dak li jieħu l-ħajja. Alla huwa sew il-ħaruf u Alla huwa sew l-iljun. Eżis aħwa l-iskrittura tgħidlek li Alla juri grazzja lill-umli. Mela mal-umli kun bħal Alla int urjhom il-grazzja. Imma ma minu gburi arroganti u jaħseb li hu sar Alla jew sar xi ħaġa, ma l-gburi Alla jirreżisti.
Tiddejjaqx, anka Ġesu jgħidilna, irreżistu lil minu gburi. Jekk jiena nimmi tal-Ġesu, jiena rrid nagħmel bħalu. Għat-tiżjed Ġesu qal lil din is-siġra, għat-tiżjed ma jkun hawn min jiekol frott minnek għal li ġej. Ħadd-tiżjed ma jkun hawn min jiekol minnek frott għal li ġej. U d-disċipli tiegħu semgħu. Immaġina inti qed ma' Ġesu u Ġesu ħares lejn siġra tat-tina u qed ikellimha. Dan huwa xi ħaġa li forsi f'moħħna tidher ġenn. Bla sens x'ġaralu Ġesu daqshekk qabdu ġuħ li qed taffettwalu moħħu. Imma Ġesu ma jagħmel xejn b'kombinazzjoni u Ġesu jgħallimna kif jimxi bil-fidiju nimxu bil-fidi jiena u int. Ninfakkarkom fi Ġwanni kapitlu 14 vers 12 u 13. Ġesu jgħid, l-opri li għamiltin, is-sinjali li għamiltin, il-mirakli li għamiltin, x'jgħid il-mulej? Jgħid dan qatt tagħmluh intom ukoll. Min jemmen, jekk temmen, li temmen mhix formula, li temmen mhijiex xi equation, li temmen hija ħajja, li temmen hija li inti kollok konvinzjoni soda f'qalbek. Li temmen tfisser li inti tkun ċert minn dak li inti temmen, mhux għax inti temmen pereżempju f'Spider-Man jew xi ħaġa tal-bluwa bħalli, mhux għax nħobbu Spider-Man u nħobbu ġenarhom u superheroes, imma titkellem fuq affarijiet sustanzjali. Il-kelma Alla hija sustanza li jiena u inti nibnu ħajjitna fuqha. Ismawha, ma nisimgħu, moħħkom hawn. Ġesu l-Kreatur li Alla, Ġesu Ġwanni kapitlu 1 jgħidlek li permessjew kollox sar u xejn ma sar mingħajru. Kolossin kapitlu 1. Qed naraw li Ġesu tkellem ma' tina, saħita it-tina ma tagħmilx iktar frod. Dak il-ħin meta Ġesu għamel dan il-ġest ma seħ xejn differenti. Ma tbiddel xejn. Eżaħwa hemm affarijiet li inti qabli ilek titlob fuqhom. Qabli ilek tistenna li jseħħ xi ħaġa. Issa, ħa nagħmilha b'mod ġenerali. Jien qed nassumu li inti temmen. Imma għaw minn ufor jitlob bħal pappagalli, ġifieri jitlob u qatt ma jirċievi xejn u qatt ma jistenna jirċievi xejn. U mbagħad bħalma tgħid Ġagbok kapitlu 4, dak li ma jistenna ma jirċievi xejn u anke Ġagbok kapitlu 1 vers 5 sa 7, dak li jistenna li ma jaqla xejn ma ħajaqla xejn. Sewwa imma anyway, jekk Alla jrid kunu hawnhekk il-weekend li ġej fuq dan l-istazzjon, fuq dan il-messaġġ, fuq dan il-YouTube channel, fuq dan il-Facebook page, ħalli tisimgħu l-kelma tal-mulej li ġejja nhar il-Sibt u l-Ħadd u prepara qalbek ħalli tirċievi. Vers 15. Waslu Ġerusalem u kif daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-bejjija u x-xerrejja li kien hemm fil-tempju. Qaleb l-inwejjed tas-sarrafa tal-flus u s-siġġieta daw kollha li kienu jbiegħu il-ħamim. Meta Ġesu jiġi f'ħajtek jaqliblek il-inwejjed kollha ta' ħajtek aħwa. Ħanejdlek, ħafna min-nies mhux veru għandhom il-Ġesu f'ħajthom. Għax li kieku Ġesu verament ġie f'ħajtek, jaqliblek ħajtek ta' taħt fuq. Jew nkella bil-kontra ta' fuq taħt. Għax minn Ġesu tiġi qegħdin ta' taħt fuq. Sewwa, meta Ġesu jiġi f'ħajtek, ibiddil jirranġalek l-amara. Jaqlibilek kollha. Dak huwa l-verità. Ara ma tbux tiġi tgħid li jien għandi l-Ġesu Kristu, imma tammar fid-dnub, tammar fil-ħdieġ, mimli odju, mimli għandek l-anżita għal dak u għandek l-ieħor u biex tagħmel aktar ovvja toqgħod tikteb fuq il-Facebook kontra l-aħwa u kontra dak u kontra dik u tiġi tgħid li għandek il-Ġesu. Mela, mhux hekk nagħmlu. Anke mikka ma mar fuq il-qamar. Mela. U ma ħalla lil ħadd mobbi b'xi ħaġa jaqsam mit-tempju. U beda jgħallimhom u jgħidilhom ma hemmx miktub li d-dar tiegħi tkun tissejjaħ dar it-talba l-ġnus kollha. Ħa nagħmel parantesi hawnhekk kesi saħwa. Din il-ġimgħa għamilt video jiena qasir ta' madwar 10 minuti u ġabitu anke il-gwida fuq u naf li kemm bosta kummentaw favur u kontra, okay, kulħadd għandu dritt ma jimpurtax. Imma eżis aħwa f'dan iż-żmien pawsodi
Żommu l-kelma tal-Alla f'qalbkom, ikkuntattjaw il-xixin, itolbu fl-imkien, għax iva Alla jridhom id-djar tagħhom, id-djar tal-mulej jridhom miftuħa bl-aktar mod tas-salut. Alla qatt ma laq il-Knisja u mhux ħajalaqa anytime soon, però huwa żmien ukoll il-Knisja li wkoll li aħna narfu li dan huwa żmien mhux moħħli imma żmien ukoll ta' preparazzjoni. Għax jekk aħna verament qed ngħixu bħalma ħafna nemmnu li aħna qed ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet, huwa importanti li inti tarbel lilek innifsek sew jkun ta' żmien ta' riflessjoni biex tersaq tal-lejl mulej. Imma iva nitolbu jalla li id-djar tal-mulej, komunitajiet, għaqdiet, knejjes, fellowships jinfetħu mill-aktar fis possibbli għal ħafna raġunijiet, mhux kwistjoni biss ta' flus għalkemm ovvjament il-flus ikun hemm bżonnhom għal ħafna affarijiet bħal missjonijiet, bħal għajnuniet, bħal karitajiet li nagħmlu u televiżjonijiet u bħal imma hemm ħafna nies li qed ibatu għal raġuni li l-unika żvok tagħhom, l-unika way out biex jissaħħu kienet li jmorru x-xirka, li jmorru l-għaqda, jmorru l-fellowship, li jmorru komunità. U din hija l-verità, ngħidilkom il-realtà u għal min għandu qalb verament biex jisma' jaf li din hija l-verità. Imma jekk għalejt anke intom li forsi tixtiequ tiġu l-komunità u tafu li bħalissa ma nistgħux intaqgħu taqtax qalbek dan iż-żmien jgħaddi, ħalleluja, bħalma jgħidilna ħabib tagħna kantant famuż Malti, il-kbir għadu ġej u vera ġejja xi ħaġa kbira fuq pajjiżna, nemminha dik minn qalbi. Però nemmen li tnejn ħajsiru, sew tajjeb u sew ħażin. Imma jekk inti żomm għajnek fuq Ġesu Kristu, the best days are ahead for you. Continue to shine for Jesus. Hallelujah. U intom Ġesu jgħidilna għamiltuha dar tal-ħallalin. Dan wasal fid-dejn qasisin il-kbar u l-kittiba u msomma. U Ġesu pratikament tom ċonfira waħda kif imiss, kif jixraqilhom. Fil-għaxija mbagħad ħarġu barra mill-belt, ismawha. Għaddiet ġurnata. Għaddew bej wieħed ieħor bej 24 sija. Immaġina inti Alla, Ġesu Alla nnifsu fil-ġisem jgħid kelma jagħmel xi ħaġa u ma jseħħ xejn. Qed taqbdu għal il-biċċa? Mela Ġesu jgħid xi ħaġa biex iseħħ. Jikkmanda lis-siġra li ma tagħtix iktar frott. Jikkmanda lis-siġra biex tinxef u tiġi misħuta u minn dak il-ħin ma jsir l-ebda ċaqliq ta' differenza. Tgħid dak li qal Ġesu seħħ, tgħid dak li qal Ġesu qiegħed jaħdem. Tgħid il-kelma li Ġesu rrilisa minn fommu vera taħdem għax mod naraw xejn differenti. U jiena u inti l-istess xi kultant ngħaddu fil-ħajja fejn inti titlob, tittemmen li rċivejt, tittemmen li Alla semek, imma xorta waħda għadek minti tara xejn differenti. U għalhekk qed ngħidilkom illum taqtax qalbek għax il-mulej qiegħed jisma' t-talb tagħna. Il-mulej, grazzi mulej il-Vanġelu qiegħed jiġi xandar fuq is-social media, fuq it-televiżjoni. Il-Vanġelu tiġi mxandar fit-toroq glorja lil mulej u ħajkompli jiġi mxandar. Għax fejn hemm id-dlam, id-dawl jiddi iktar. Fil-għodu kmieni ġurnata wara li Ġesu qal tina ma jagħmilx li mhux ħadd iktar frott u ħadd iktar ma jikol iktar minna. Fil-għodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin nixfa sa mill-eruq. Wow, glorja lil mulej. Għaddit ġurnata bejwet ieħor. Il-kelma ta' Ġesu meta ħarġet minn fommu għall-ewwel ma dar xejn differenti. Xejn ma dar differenti. Xi kultant jiena u inti nitolbu, xi kultant jiena u inti nirrilisjaw il-kelma tal-Alla u niddikjaraw il-kelma tal-Alla u dak il-ħin ma tħoss xejn differenti, ma tara xejn jinbidel, tagħtax qalbek għax il-kelma tal-Alla qed taħdem. Għaliex? Fi ktib ta' Eżajja 55 xejn minn vers 8 sa vers 11. Alla jgħid il-kelma li toħroġ minn fommi li jiena nebata biex twettaq xogħla ma tirritornax lura lejja li ma tkunx wettqet l-iskop għal xiex jinbatta. Eżiż aħwa, intom poplu ta' fidi, meta tiddikjara l-kelma tal-Alla, meta inti titlob il-kelma tal-Alla, jiġifieri l-kelma tal-Alla tiddikjara u tħallija toħroġ minn fommok, il-kelma tal-Alla qiegħda taħdem. Fi ktib ta' Ġeremija kapitlu 1 minn vers 9 sa 12, Alla jgħid lil Ġeremija, Ġeremija ara jiena poġġejtlek il-kelma tiegħi fuq fommok. Inti tkellem il-kelma li jgħidlek. Bħalissa naqra ktib tal-Esodu. L-istess Alla qal lil Mosè,
Għallu jiena poġġejtek il-kelma tiegħi fuq fommok. Inti kull m'għandek tagħmel tgħid il-kelma tiegħi. Halleluja. L-istess qal il-Ġeremija, l-istess qal lil-Mikkaja, l-istess qal lil-Iżajja, l-istess qal lil-Ġesu. Ġesu dak li għamel. L-istess għamlet Marija, ħajsir minni skont kelmtek. Marija rċifet il-kelma u 9 xhur wara twilet bin Alla l-ħaj fil-ġisem. U hekk Alla jagħmel miegħek meta inti żomm il-kelma f'qalbek u inti tirrilisja minn fommok skont Romani kapitlu 10 vers 8 sa 10 l-kelma hija f'qalbek u l-kelma hija f'fommok u inti tirrilisja minn fommok qabel inti tirrilisja ma kompli hemm minha għax il-kelma qiegħda taħdem. Halleluja. U dak li jidher impossibbli jsir possibbli. Isimgħuni aħwa. Li kieku aħna li jiena u inti Gordon li jista' kollox. Qed ngħid ereżija ta' bħalissa ġifieri. Sewwa kieku jiena m'għandi bżonn Alla. U jiena m'għandix bżonn fidi. Kieku ħadd minna m'għandu bżonn fidi. Imma l-propju infatti għalhekk għandna bżonn il-fidi għax il-fidi hija telak li tagħmel dak li tbiddel li jidher impossibbli u tagħmlu possibbli. Li kieku jiena u inti nistgħu nagħmlu li rridu f'ħakkatajn kif tgħidha bli, click your finger kif tgħidha bil-Malti. Tfaqqas ubajku jseħħ xi ħaġa, sewwa kważi laqqas Alla ngħidlek ma jagħmel hekk. Għax Alla wkoll meta jikkrea ħafna hemm affarijiet li dak li jagħmel Alla hemm iż-żmien tiegħu, imma apparti minn hekk. Imma l-kunċett huwa di, la għandna aħna msejħin biex inkunu poplu ta' fidi, la Ġesu jsejħilna biex inkunu poplu biex noġbu lilu, irridu bil-fors nimxu bil-fidi, nitkellmu fidi, naġġixxu fidi, naħsbu fidi. U bekk biss aħna nistgħu nkunu dawk il-poplu li nimitaw il-Alla għax Alla jopera bil-fidi. Alla jitkellem u jseħħ. U Alla għalina imitaw lili, tkellmu l-kelma tiegħi u tarawha sseħħ. Halleluja. Imma ma jfissirx li għax għallek ħasseħ, iġifieri ħatara dak il-ħin. Hemm affarijiet, jiena nirringrazzja Alla, ġieli rajt, u hemm xhur anke ħafna minnkom. Ġieli rajt nies ifiqu qudiemi dak il-ħin. Infatti anke hemm testimonjanzi u hemm videos fuq il-YouTube. Tista' tarawhom ta' xi ħadd li anke minn ama ġie jara dak il-ħin. Xi ħadd trux dak il-ħin ġie jisma'. Imma wkoll hemm fejqan hemm mirakli, hemm sinjali jseħħu bil-fidi li l-fidi qed tħaddimha, il-fidi qiegħda taħdem. Bħal żerrija, il-żerrija tiġġermina. Qiegħda hemm taħt l-art u ma jfissirx li għax ma taratx l-għada ma sar xejn. Imma jiġifieri dik iż-żerrija qed tiġġermina qed baqbaq. ħatibda trabbi l-ewwel u minna ftit ieħor ftit jiem, ftit ġimgħat, tibda tara l-ewwel fera l-ewwel zokk f'Mark kapitlu 4 titkellem fuq għadi. Għalhekk inti jiena u inti msejħin nkunu poplu ta' fidi. Għax il-fidi tbiddel iċ-ċirkustanzi kollha. Il-fidi għalhekk Ġesu jgħidlek Alla xejn impossibbli. U bl-istess mod Ġesu jgħid xejn impossibbli għal min jemmen. Xejn impossibbli għal min għandu il-fidi. Mela jekk inti poplu ta' fidi, jekk inti mara ta' fidi, jekk inti raġel ta' fidi, itallem kif topera l-fidi. Il-fidi topera bil-kelma f'qalbek u bil-kelma fuq fommok. Bil-kelma f'qalbek u l-kelma fuq fommok. Nista' nagħmlu tagħlim fuq u hemm bosta tagħlim tista' tmorru fuq il-YouTube River of Love Malta u hemm sensiela ta' tagħlim fuq il-fidi biss. Morru waraw ma xissaħħu u tinbnew. Imma saħwa, hawnhekk Ġesu qed jgħallimna kif topera l-fidi. Li xi kultant jiena u inti nemmnu għal xi ħaġa, nitolbu għal xi ħaġa, u l-Bibja tgħidlek tittemmen li rċevejt il-mument li inti tlabtu għamint. Qabel ma rajt. U jiena u inti llum aħna qed nitolbu għal nies biex jifiqu. Qed nitolbu biex il-pajjiż tagħna mill-COVID-19. Mela le, u 2021 u whatever. U raġuni ta' falix naf li da jinstema bluwa bħalma tinstema bluwa li Ġesu jitkellem ma' siġra. Tinstema wkoll li tinstema bluwa. U minix jiena l-unika Kristjan nitlob, għaw ħafna Kristjani sew pajjiżna u madwar id-dinja titolbu biex din il-COVID, il-coronavirus titlaq. U li Alla jirrilisja l-fejqan għal COVID-19. Sewwa mhux biss vaccination imma anke mediċina oħra.
Infatti riċenti smajt ma nafx kux ikkonfermatu tafdawx fuq dak l-għanidkom issa jiena, imma smajt riċenti li anka jikkreaw xi tablets, xi tip ta' mediċina tablets. Jiġifieri il-poplu talla qed jitlob biex dawn l-affarijiet jiġu jirrilisjaw fuq id-dinja u bħalma u mediċina għal affarijiet oħrajn tiġi kreata mediċina għal dawn l-affarijiet. Imma mhux biss mediċina, għal min għandu l-Alla għandu wkoll it-tama u għandu l-ċertezza li jista' jafda fil-kelma talla billi jpoġġi l-kelma talla fuq qalbu u fuq fommu u jekk jemmina dak li Alla wedek li jseħħ inti tara f'ħajtek. Halleluja. U ma jfissirx li għaxina nimxi bil-fidi ma jkollix sfida, ma jfissirx li għaxina nimxi bil-fidi ma jkollix challenges. U żgolli jkolli challenges. Infatti hemmhekk toħroġ fejn jiena verament jekk nimxi bil-fidi. Jew le? Il-fidi għaliex hija bżonn juża. Il-fidi hija bżonn juża għax hemm affarijiet li jidhru impossibbli u Alla għalhekk jekk inti timxi bil-fidi dawk isiru possibbli. Glorja lil Mulej. Glorja lil Mulej. Halleluja, kun infaħħa Ġesu Kristu. Għalhekk fil-għodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin imnixxa sabana mill-eruq. Pietru ftakaru qallu ara Rabbi, it-tina li nsħet nixfet. U Ġesu wieġbu qalilhom ismgħu jaħwa. Dejjem tal-im sieħ ta' fuqha, imma llum messaġġ ta' kuraġġ biex jibnikom. Ġesu qallu emnu falla. Jew nkella emnu xjejt Alla. Jew nkella emnu lill-Alla. Jew nkella letteralment dik tfisser fil-Grieg. Emnu bħalma jemmen Alla. Hekk tfisser ta' taf li hekk tfisser. Mela Alla jemmen, u żgur li Alla jemmen. Alla żgur m'għandux dubju, Alla dejjem jemmen. X'jemmen? Jemmen il-kelma tiegħu stess, ovvjament. Jemmen dak li hemm miktub. Alla stess qal li dak li jiena ktibt iseħħu jsir. Jemnu. Imma xi tfisser li temmen, tfisser li inti bħal mettilkom fil-bidu ikollok konvinzjoni, ikollok ċertezza. Ikollok konvinzjoni li inti dak li inti mint u qed tgħid minn fommok iseħħu jsir. Aħna nemmnu li aħna salvati fuq il-bażi, fuq il-bażi li l-kelma Alla tgħidu. Aħna nemmnu li aħna mberkin fuq il-ma bażi, fuq il-bażi li Alla tgħidlek li aħna mberkin b'kull barka spiritwali fi smewit fi Kristu Ġesu, Efesin kapitlu 1 vers 3. Aħna nemmnu li aħna protetti fuq il-ma bażi bid-dem ta' Kristu, li aħna fi Kristu, li aħna protetti fi Kristu, li aħna hemm Psalm 91 u bosta wedit oħra tal-protezzjoni tal-Alla. Aħna nemmnu li meta nitolbu Alla jisma'na. Iva, żgur. U fuq il-ma bażi, il-bażi waħda, il-pedament wieħed. Il-kelma għaddi xedalna. Halleluja. Tassew ngħidilkom isimgħu Ġesu xejt. Mela hekk topra l-fidi Alla. Ġesu ħajallibhom. Ġesu ħajallibhom waħda mill-iktar lezzjonijiet glorjużi li hemm fl-Iskrittura. Kif topra bil-fidi Alla. Kif? Għax Ġesu għadu kif opera bil-fidi. U daw ma femux għallu kif topra l-fidi. Ġesu tkellem ma' siġra tad-din. Dak il-ħin ma saħħa assolutament xejn differenti baqgħet l-istess siġra tat-tin. Ma kien hemm l-ebda bidla, ma kien hemm l-ebda ċaqliqa. Għaddew ġurnata. Għaddi ġurnata. Sewwa? Sakemm raw xi differenza. Mela waqt li ma kienu qed jaraw xejn, la waqt li ma der xejn differenti, waqt li inti tlabt u ma ħassejt xejn differenti, waqt li inti tlab biex isir breakthrough ma sar xejn, waqt li inti tlab biex ikun hemm fejqan u ma ħassejt xejn differenti, Alla jgħidlek avolja mi tara xejn ma l-kelma tiegħi qiegħda taħdem. Il-kelma tiegħi qiegħda taħdem fik. Il-kelma tiegħi qiegħda taħdem għalik. U dak li Kristu għallibhom kif il-fidi talla u l-fidi falla u l-fidi li opera biha Alla topera. Isma'wa. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja. Smajtux qal Ġesu hawn? Mhux joqgħod joqrob u joqgħod jingħaj. Jekk xi ħadd jgħid u ħanejdilkom ħaġa. Għalina Kristjani moħħkom hawn. Laqqas Ġesu qal jekk il-Kristjan qal jekk xi ħadd. Bl-Ingliż jgħidlek if anyone. Dan huwa prinċipju. This is a spiritual principle. It's a spiritual law. Hija liġi spirituali taħdem mill kulħadd. Issa mhux qed ngħidlek li jekk inti taf dan bil-forsi s-salva, imma din hija liġi spirituali li topera għal kulħadd.
Jekk tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja, muntanja, sa tafu li muntanja hija kbira, anke tkun li żar waħda fosthom, xorta li kwalija hija kbira waħda ħafna. Imma immaġinati jekk toħodha letteralment dili bħala muntanja, hemm ħafna tal-im taf għadi, ma jiena bħassa mhux nallem per serit, bħassa rid ninkoraġġikom għax dak li l-mula jrid. Imma il-kunċett għadi, il-montanja tidher xi ħaġa impossibbli biex iċċaqlaqa, mela Alla tgħidlek. Il-montanja tal-hemm tad-dejn quddiemek, il-montanja tad-dnubiet li hemm quddiemek, il-montanja tad-droga u tal-vizzijiet li hemm quddiemek, il-montanja ta' Mart li hemm quddiemek, li tidher ħafna kbira, għax montanja tfisser xi ħaġa kbira, tidher xi ħaġa impossibbli biex iċċaqlaqa. Mela Kristu qed jgħidlek, hekk iċċaqlaq l-impossibbli. Ikun ifaħħar Ġesu. Hekk jitbidlu l-affarijiet li jidhru impossibbli. Montanja fl-Iskrittura darbettilkom u hekk vera tfisser ukoll xi kultant anke governanza. Pereżempju, l-istorja hemm miktub li meta r-Russja kienet dak wara jgħidula wara the curtain, the Iron Curtain, bosta Kristjani talbu biex that Iron Curtain dik il-portira tal-ħadit jgħidula titqaċċa taqa'. U wara ħafna talb dik il-portira titqaċċet waqgħet. Il-ħajt ta' Berlin, il-ħajt ta' Berlin ukoll, l-istorja tgħid li bosta Kristjani bdew jitolbu biex il-ħajt ta' Berlin jiġġarraf. Il-ħajt ta' Berlin jiġġarraf. U Alla tgħidilna kwalinkwa xi ħaġa tidher ikbar minnek. U kwalinkwa xi ħaġa li inti tiffaċċja li għandek bżonn il-fidi biex tiffaċċja biha, bil-fors ħadidher ikbar minnek għax kieku jekk inti tista' jekk isma' unutli, inti m'għandi bżonn fidi biex nirfa' dal-mikrofon. Naqbad u nagħmilha. Mela l-fidi bil-fors għandek bżonn għal xi ħaġa, għandek bżonna li tidher f'għajnejk impossibbli għalik biex tagħmilha. U Alla Ġesu qed jgħidilna għid il-muntanja intrefa. Mela tgħidilha xi ħaġa il-muntanja. Dil-problema titkellimha bħalma Ġesu kellem il-siġġu ta' titkellimha. Jessu qed jgħidilna tkellem bil-muntanja. Kellimha għal dil-muntanja, kellimha għal dil-problema u nxteħet il-baħar. Inxteħet il-baħar. Bla ma joqgħod jitħasseb jew jiddubita f'qalbu, ma tistax toqgħod tiddubita. Id-dubju huwa l-għadu tal-fidi. Id-dubju huwa l-għadu tal-fidi. Inti u tikkmanda l-montanja biex iċċaqlaq, inti mhux lejn il-montanja titħares lejn il-kliem li ħireġ minn femmok. Ġesu ma ħares lejn it-tina, ħares lejn il-kelma li ħarġet minn fommu biex dik it-tina innixxifa. Bla ma joqgħod jitħasseb qalbu, imma jemmen li dak li jgħid mhux dak li joqgħod jitlob u jredden u joqgħod ħafna min nies jgħidu lina nitlob tax titlob. U ninduna li kif jgħidu meta kif titlob ma titolbu xejn għax qabdu talba u qaluha repetazzjoni mela mhux talba mhux titlob qed tredden. Dak mhux talb, treddin mhux talb fil-Bibja ta'. Titlob letteralment jew titkellem Alla jew inti għand tindirizza xi ħaġa. Pija meta inti toqgħod taqbad titelwa. Tgħidek 3 darbiet, 5 darbiet, 20 darba, 50 darba, dak huwa treddin. Fil-Bibja dak it-tip ta' talb ma jeżistix. Alleluja. Mela f'qalbu qal min, mela ħanerġa' naqrawha. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja, tgħidilha xi ħaġa il-muntanja, x'ħadd tgħidilha? Intrefa. Inxteħet il-baħar. Bla ma joqgħod jitħasseb jiddubita f'qalbu, imma jemmen irid ikun konvint li dak li jgħid ikun se jsir. Dak li jgħid ikun se jsir. Dak li tgħid ikun se jsir. Dak li tgħid ikun se jsir. Temmen dak li tgħid biex isir. Temmen dak li tgħid biex isir. Temmen dak li tgħid biex isir. Kont għamilkom messaġġ ħafna snin lu kien jismu iddikjara dak li trid tara. Iddikjara dak li trid tara. Tiddikjaraħ bil-fidi u jekk tiddikjara bil-fidi u temnu taraħ.
ħafna mill-problema ta' ħafna Kristjani hija minflok jiddikjaraw dak li jridu jaraw, kontinwament jiddikjaraw dak li diġà qed jaraw. Minflok pereżempju jgħidu permezz tal-ġrieħi tiegħu, permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu jiena nfejjaq. Jiena grazzi li jiena mbierek mole qaddis jiena ser il fuq mhux l-isfel jiena r-rasu minn ġid-demb. Grazzi li jiena nfejjaq u l-qawwa tal-bulej għaddejja minn ġo fil-ġismi. Grazzi li l-ħajja tal-la tinsab fija. Grazzi li akbar u dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Minflok jgħidu dan il-kliem li huwa l-kelma tal-la. Jgħidu kemm jiena żvinturat. Jiena żgur għandi xi saħta, pasta naħseb għamlu li magħmul. U anke aktar ġo titlob għalihom xorti jabgħu jagħmlu li għandhom magħlu. U hekk għandhom, mela jiġi jkollhom għax ħin kollu jgħidu għandi magħmul. Jekk temmel għandek magħmul, ikollok magħmul. Ġesu x'qal, dak li temmen, iżeħ. Issa, għal min vera għandu magħmul, hemm il-qawwa tad-dem ta' Ġesu Kristu. Hemm il-qawwa tal-isem ta' Ġesu Kristu, tista' titlob, tkisser dak il-magħmul u hemmen li Alla semek. That's it. U fiq. U ħafrajt nies, ngħid ħafna nies jien inħallsu minn magħmul, saħħtit, minn demonji. Użgur. Il-qawwa tal-la, il-kelma tal-la teżisti. Il-kelma tal-la hija ħajja, il-kelma tal-la hija qawwija, hija xabla li tifret u tifroq bejn il-spirtu u r-ruħ, bejn l-adam u l-mudullum. U tarbel il-ħsibijiet. Mela kull min jgħid din il-mutanja intrefa, inxteħed il-baħar. Bla ma joqgħod jitħasseb jiddubita imma f'qalbu jemmen li dak li jgħid ikun se jsir żgur. Mela semgħuni. Trid tajt. Trid temmen dak li tajt. Trid temmen li diġà sar u jsir. Trid temmen x'jgħid Ġesu qed tiffaċċja xi ħaġa li tidher impossibbli bħalissa aħna f'pajjiżna Kristjani semgħuni sew. Madwar id-dinja bħalissa dil ħaġa tal-Covid u tal-Korona tidher xi ħaġa impossibbli. Imma Alla hija impossibbli. U għalhekk irid jagħmel xi ħaġa ma' min ħajaħdem, ma' min ħajopera, ma' min ħajikkoopera. Assa fejna fien, l-Iskrittura dejjem tgħid li Alla dejjem ifittex nies li għandhom qalbhom għalih. L-Iskrittura tgħidlek li Alla dejjem qed ifittex xi ħadd ma' min jaqbel miegħu. Għax Alla jrid isib il xi ħadd fuq din id-dinja li jara kif jarahom Alla. Jara l-affarijiet kif jarahom Alla. Jitkellem l-istess kliem li jitkellem Alla. Jaħseb kif jaħseb Alla. Ħalli dak li hemm fis-sema iseħħ fuq din l-art. Tiġi saltnatek u jkun dak li tgħid kif fis-sema ukoll fuq din l-art. Itkellimna l-ġimgħa l-oħra fuq il-kwestjoni ta' il-ġisem tagħna. Alla għandu bżonn dan il-ġisem biex permezz dak li hemm fl-ispirtu iseħħ fin-natural. F'dak li hemm fis-sopranatural isir fin-natural. Dak li hemm li ma jidirx iseħħ fir-rem li jidher. U da jsir permezz tal-kelma tal-Alla u permezz tal-jiena u inti nemnu il-kelma tal-Alla, nintela bil-kelma tal-Alla, nitkellem il-kelma tal-Alla, nemmen u naġixxi fuq il-kelma tal-Alla, ħalli nara r-riżultat tal-kelma tal-Alla. Halleluja. U ċertu affarijiet iseħħu malajr, hemm ċertu affarijiet iseħħu instantanji u hemm ċertu affarijiet jiseħħu permezz wara ċertu żmien. Imma ma jfissirx li għax ma rajtx, u għax ma ħassejtx, u għax ma rajtx differenza, ma jfissirx li l-kelma tal-Alla mhijiex qiegħda taħdem, mhijiex qiegħda tiġġermina, mhijiex qiegħda ddur hemm ġew. Meta mara tkun pregnant, is-serrija li tirċievi ġo fiha hi, hemm ġew qiegħda. Ma ngħidilha xi ħadd hija pregnant, tgħidilha tu mhux pregnant, mhux qed narak li inti pregnant. Għax inti ma tarax li pregnant, ma jfissirx pregnant. Ma ngħidilha mara li hija pregnant, ħatgħidlek kemm tara differenzi f'ġisimha. Prova konvinċija li mhix pregnant għax inti m'intix qed tara. U hekk il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla tiġġermina ġo fina. U qed taħdem fija, qed tbiddilni, qed tfejjaqni, qed teħlisni, qed titrasformani. Anke jekk ma tara xejn ġewwa fija li inti għalik f'moħħok jew f'għajnejk mhuwiex differenti. Imma l-kelma tal-Alla qed taħdem fija għal-ħelsien, għal-trasformazzjoni, għal-fejqan, għal-barkiet. U dak li Alla bat il-kelma tal-Alla fija biex iseħħ u jsir għal-glorja tal-Missier. Halleluja. U minn ġewwa djarkom ngħidu halleluja, praise the Lord, għatu ċabċiba kbira lil Mulej. Praise God. Grazzi Mulej qaddis. Isma' waħwa. Dawn hawnhekk Ġesu qed jallimna
kif verament topera l-fidi biblika. Il-fidi soprannaturali. Il-fidi ta' Alla. Il-fidi bħalli Alla jopera fija. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid li dil-muntanja mela kwalinkwa u minn hemm bżonn kun pastor evanġelista apostlu infinint. U jgħid il dil-muntanja nxteħet, intrefa, inxteħet il-baħar. Jiġifieri tqaċċa tinqalla minn hemm. Bla ma joqgħod jitħasseb mingħajr ma joqgħod iddubita. F'qalbu morru meditawhom dawn il-kliem. F'qalbu jemmen li dak li jgħid, jekk jemmen f'qalbu li dak li jgħid ikun se jsir, isirlu. Jekk temmen f'qalbek li dak li qed tgħid ħajsir, ħajsir. Xejn, dak li hemm miktub jiena nemnu. Għalhekk ngħidilkom, kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġaqlajtuh. Kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li ġaqlajtuh. Kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li ġaqlajtuh. Kull ma titlob fit-talb tiegħek emmen li ġaqlajtu. Basa ma tara xejn differenti. Immissjajt dak li Alla tipprova jgħalmek. Alla tipprova jgħalmek li inti ma tħares lejn l-affarijiet li jidhru imma tħares lejn l-affarijiet li ma jidhrux. Halleluja. Għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġaqlajtuh dak li Ġesu Kristu ta'. Issa qed tiddubitaħ, għamel inti. Halleluja. Ġesu qed jgħidlek jien ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom kull ma titolbu. Għal-fejqan, għal-mirħelsin, għal-miraklu, kull ma titolbu Maltin u għawċin. Anka li titlaq il-Covid minn pajjiżna, kull ma titolbu. Dak mhux Gordon John Mann ngħidilkom jiena kull ma jiena l-postman bħalissa. Il-messaġġ ta' Ġesu Kristu għada. Jekk Ġesu qal, meta jiġi bin il-bniedem, ħajsib fejdi fuq din id-dinja. Li kieku jiġi bin il-bniedem bħalissa fil-Knisja tiegħu, Ġesu Kristu. Meta ngħidlek Knisja ġifieri fil-poplu tiegħu ta'. Irrelevanti bħalissa kux Kattoliku, Protestant, Ortodoss, Evangeliku, Battist, Luteran, Metodist, Apostoliku, Pentekostali, irrelevanti, karismatiku, irrelevanti. U Ġesu jiġi fil-Knisja tiegħu. Ħajsib poplu mimli fidi, jew poplu mwer. Għax moħħhom xed tgħid id-dinja, xed jgħid il-mediċina, xed jgħid dak, u xed jgħid dik, u xed jgħid Alla jiddubidaw. Bħalma darba qed xi ħadd, kien hemm tabib, darba qedlu aħna ngħixu f'pajjiż li ħafna Maltin jisa jaqraw il-gazzetti, dak iż-żmien ma kienx hawn social media. Aħna ngħixu f'pajjiż li ħafna Maltin jaqraw il-gazzetti. Illum nagħmel differenti. Illum jaqraw il-Facebook u ma jiddubidaw xejn u jaqraw il-Bibja u jiddubidaw kollox. U mbagħad irridu l-barka tal-Alla fuq ħajjitna. Issa jekk Ġesu Kristu huwa dak li vera qal u jiena neħdu fi kliemu dak li vera qal hekk il-Maltin, isimgħu, mhux il-Maltin, avolja Ġesu qal u minnu ta' għax Ġesu laqqas għamel ikkwalifikati kieku qal pereżempju l-Kristjani biss, qal u minnu, jekk xi ħadd u minnu. Jekk aħna Maltin, ngħidha għal dawk kollha li huma ta' Kristu, li jħobbu l-Ġesu. Jekk aħna l-Maltin nemmnu, issa naf li hawn min ħajprova jiżżuffjetta u qed taħli ħin jekk għax mhux nirrispondik. Għamel int qalbi tiegħi. Praise God. Jekk inti għandek ħajtek vojta, jiena tiegħi mimlija m'għandix xi naħli. Praise the Lord. Mela, isimgħuni. Jekk aħna l-Maltin ta' Kristu, aħna li niftaħru aħna mberkin verament pajjiżna msemmi fil-Bibja, Pawlu l-Apostolu l-kbar Apostolu qadder fid-dinja wara Ġesu Kristu ġi f'pajjiżna ħalleluja li kieku jgħix Malta kieku jiġi River of Love, żgur għażlu bi wieħed m'għandi. Halleluja. Ismawna. Jekk Ġesu qed jgħidilna, għalhekk ngħidilkom, mhux għalilna, għalhekk ngħid lill-Apostlu, jew għalhekk ngħid lill-Pastor, le għalejkom kollha li intom min intom. Kull ma titolbu fit-talb tagħkom, emlu li tkunu ġaqlajtuh. U jiena talkom minn dak li mġesuta. Jiena ħanemnu, int ħatemnu. Int ħatemnu. Klim Ġesu. Kristjani, ħanemnu dan. Kull ma titolbu fit-talb tagħkom, emnu li ġaqlajtuh.
u jingħatalkom. U meta tkunu waqfin titolbu jekk ikolkom xi ħaġa kontra xi ħadd, aħfru biex ukoll missierkom li fis mewwiet jaħfel lilkom ħtijietkom kollha. Eżis aħwa. Aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet fejn jiena u inti ir-risposta għad-dinja. Nixtieq ngħid kelma ta' kuraġġ għall-Kristjani u kelma ta' għarfien u għerf. Taħlix ħinek tiġġieled idlam. Iddi bħajtek jekk qed tuża l-Facebook użah biex tiddi d-dawl tal-kelma talla, tinqabax ma' argumenti fierħa vojta li jispiċċaw waqgħu fid-nub. Mhux worth it, taħlix ħinek. Halleluja. Li jekk inti ta' Kristu ħinek laqqas huwa tiegħek, ħinek huwa ta' Kristu. Halleluja. Eżimawni. Toqgħodx taħli ħinek. Min jħobb il-verità bħalma qalilna Ġesu ifittxew xiba. Amen. Aħna jiena u inti ikkreati għal dan iż-żmien. Alla ġabna propju għal dan iż-żmien. Aħna sajna ġejna żmien ieħor. Forsi sajna ku ġejna mit-senilu kienu kien hawn Spanish flu. Ku kien hawn xi snin ilu konna niġu fit-tieni gwerra dinjija. Mela challenges dejjem kien hawn fid-dinja. Dejjem. U dejjem kien hemm il-Kristjani. U l-Kristjani kienu dejjem jekk ikunu vera ta' Kristu, ikunu il-parti mir-risposta u mhux parti mill-problema. Jiena u inti imsejħin biex niddu fid-dlam. U nutlu noqgħdu għaxaw id-dlam, aqbad u wixel id-dawl ta' Kristu fik. Halleluja. Għamel kuraġġ. Alla qed jibnik illum. Il-mulej qed iħeġġek illum. Il-mulej qed jgħidlek ibni jiena miegħek u la jiena miegħek xejn ma ħajrnexxi kontra tiegħek. Binti jiena miegħek avolja ġew kontra tiegħek, avolja jajruk u jipprova jaksuk idduku bih. Praise the Lord. Injorhom toqgħodx tiġġieled madlam id-dawl tiegħek. Glorja lill-mulej. U jekk inti llum għandek bżonn fejqan, lesti ruħek biex tirċievi l-fejqan. Jekk inti għandek bżonn breakthrough finanzjarju, lesti ruħek biex tirċievi breakthrough finanzjarju. Imma tittammen dak li qed jgħidlek Alla. Tkellem mas-sitwazzjoni, mal-problema. Emmel f'qalbek li dak li inti tgħid ħajseħħ u jsir. U jekk da temnu li meta inti titlob li seħħ tittemmen dak il-ħin stess li tlabt li dan seħħ. Anke jekk ma tara xejn. Ġesu emmen li meta tkellem mattina, emmen li dak li qal seħ. Avolja mara xejn differenti. Għaddew 24 sija u ra tina nixfa. Aqbad is-sitwazzjoni tiegħek. Hu awtorità bil-qawwa ta' Ġesu Kristu fuqha, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ikkmanda biex jitlaq minn ġoħajtek, jekk hu spiritu li qed jittormentak, jekk hux ħol mikraħ, jekk hix marda, jekk hux virus, jekk hux uġieħ. Il-mulej qed jipprova jibni lilek illum qed jibnik qed jinkoraġġik bintu ibnu għażiż għax iħobbok. U mhux ħajħallik tiġi makusa u mhux jippermetti li l-għadu jirbaħ kontra fuqek. Għax inti ftakar li inti mażul u inti mażula minn Kristu Ġesu. Itlob miegħi issa stess. Ejja tolbu flimkien. Jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, tagħti vera qalbek lill-mulej, minn qalbek qegħdi talba warajja. Ukoll ħanitolbu biex pajjiżna jfiq. Biex il-mulej jagħti l-er fil-Prim Ministru, il-President, il-dawk kollha fil-Ministeru tas-Saħħa jagħtihom l-erf. Il-mulej jipproteġi u il-dawk kollha li huma morda. Dawk li huma laqtithom il-virus ifiqu minna fi Ġesu Kristu. Ejja tolbu. Ejja talba wara minn qalbek illum issa qaddis. Illum niddikjara minn fommi li Ġesu Kristu huwa il-mulej. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu miet għalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawm minn tiegħu jiena salvat. Nemmen Ġesu li int verament li ben tal-ħaj. Int l-unika salvatur, int l-unika sid. Int biss xarrid demmek għalija u permezz tiegħek jiena nista' nsalva. U permezz tal-mewt u l-qawm minn tiegħek biss d-nubieti jistgħu jiġu maħfura. Ġesu, aħfel id-nubieti. U minn qalbi wkoll naħfer il-min weġġani, jipprova jinsulentani, jwaqqani għaċċajt. Naħfrilhom mulej qaddis u llum permezz tal-kelma tiegħek ma rridx naħli ħini f'affarijiet li huma firħa u jaħlili l-ħin prezzjuż li jiena nkun nista' niddedika għalik. Ġesu, grazzi tal-ismajtni. Illum jien salvat, illum jien maħfur, illum jien ismi miktub fi ktib tal-ħajja.
Issa jtlab miegħi f'isem Ġesu Kristu. Mulej qaddis illum nitolbu flimkien. Jiena u maħuti oħrajn, il-familja kollha tar-River of Love. Mulej grazzi li inti tbirikom finanzjarment, tbirikom fiżikament, tbirikom finanzjarment. Grazzi mulej li tiblihom b'kull ġid, halleluja. Mulej grazzi ta' bosta oħrajn madwar Malta u Għawdex, kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi, mulej qaddis, pentekostali, karizmatiċi, mulej qaddis, da kollha li għandhom imħabba lik mulej. Grazzi li inti tkompli tbirikom, timlihom bil-kuraġġ, timlihom bil-fidi, tiċċirkundhom bil-preżenza qaddisa tiegħek u llum niddikjaraw flimkien id-dem ta' Ġesu Kristu jiksina u jattina u jipproteġina u l-ebda arma msawra kontra tagħna ma tirnexxi f'isem Ġesu Kristu. Aħna msejħin nkunu dawla li f'din id-dinja mulej qaddis. U fejn hemm id-dawl tiegħek, id-dlam ma jistax jelbu. Grazzi mulej. Mulej qaddis ukoll llum nikmandaw b'awtorità fi Kristu Ġesu. Mux mulej nikmandaw li kull opera d-demonju titla minn pajjiżna. Mulej nafu li l-affarijiet qabli jieħdu ċertu żmien biex jinbidlu. Ma nafu li llum stess li qed nitolbu l-affarijiet anke jekk ma naraw xejn differenti llum. Anke jekk ma naraw xejn differenti għada, imma nafu li l-kelma tiegħek qiegħda taħdem. U grazzi li pajjiżna Malta u Għawdex huwa ta' Ġesu Kristu, nikkonsagraw il-pajjiżna Malta u Għawdex lil Ġesu Kristu u kull pjan tal-għadu kontra pajjiżna ma jistax jirnexxi għax Malta u din l-art hija ta' Ġesu Kristu il-mulej sidna. L-unika sit u b'hemm xi ħorajru. Halleluja. U l-mulej grazzi li inti żżur il-familja Maltin u Għawċin. Tfejjaqhom, timlihom l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej grazzi li tbirek il-businesses pajjiżna. Birek mulej dawk kollha li għandhom xi business, dak kollha li għandhom mulej xi xogħol mulej qaddis. Għatihom il-kuraġġ, grazzi li tagħti idejat soprannaturali, tagħtihom strateġiji mulej qaddis. Grazzi li mulej li f'dan iż-żmien li tidher li għaw ħafna mulej opportunitajiet biex nies jaqtaw qalbhom. Ikun żmien ta' opportunità biex idejat oħrajn ifeġġu u jitwildu mulej qaddis u jifruwixxu. Dan għall-glorja tiegħek missier għax inti ħabbejtna u permezz tal-imħabba tiegħek aħna llum u lejk f'isem Ġesu Kristu żinna. Amen. Halleluja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jekk inti llum smajt dan il-messaġġ, jekk inti tixtieq verament minn qalbek taqdil Kristu, illum ninkoraġġik once il-knejjes jinfetħu, once l-River of Love tinfetaħ, 50 jiem oħra jekk Alla jrib l-għajnu Alla. Ejja naqgħod magħna ġewwa l-komunità River of Love kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fil-10 ta' filgħodu. Għamel dan l-appuntament mal-mulej u tara l-ħajja tiegħek kif tiġi ittrasformata għal ħafna aħjar. Grazzi mulej. Grazzi tal-li kontu magħna, aħna narawkom jekk Alla jrid is-sibt li ġej, ftakar is-sibt u l-ħadd li ġej għandna healing service kunu hawnhekk fuq il-YouTube, fuq Facebook, grazzi mulej u segwu u fuq it-televiżjoni. Il-paċi magħkom, jekk hawn minnkom xi ħadd li inti tixtieq tissapporta dan il-Ministeru finanzjarment, bid-deċma, bl-offerta tiegħek, bid-donazzjoni tiegħek, bl-ewwel frott tal-ilħ tiegħek, bħalma tallimna l-kelma Alla f'bosta passaġġi Mattew 6, Lut kapitlu 7, l-ewwel Korintin kapitlu 8, bosta passaġġi. Jekk inti tixtieq tonora lil sidek, ibadilna mhux lili, imma il-komunità River of Love tista' tmur fuq il-website tagħna riveroflovemalta.org u tafas il-buttuna fejn hemm donate u tista' tibgħat jew bir-Revolut jew nkella bil-BOV app, transfer, wire transfer mal-bank dirett fl-account tal-Ministeru. Infakkarkom aħna għandna bosta ministeri fl-Uganda, fil-Kenja, orfanotrofji 2 ma' 120 tifel u tifla nieħdu ħsiebhom nadikawhom il-libshom, nitimgħuhom apparti televiżjoni u affarijiet oħra li għandna madwar pajjiżi oħrajn u anke hawnhekk f'Malta. Pija grazzi tal-li kont magħna, il-mulej jbiriklek kull żerrija finanzjarja li inti tiżra u l-mulej jara l-qalb tiegħek li inti tiżra b'imħabba u fedeltà. U tonor il-sidek fil-liħ kollu tijak, skont Proverbi kapitlu 3. Il-paċi ma'kom, God bless you. Ciao, ciao. Hallelujah.